F'Jannar se tibda it-triq lura n-normalità. Sa Mejju irrid nara li nkunu business as usual. Għal boħra, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela spiċċa jwiegħed lil poplu normalità sħiħa tant illi kommetta ruħu li f'temp ta' ftit xhur pajjiżna se jimxi il qudiem mill-pandemija tkun xi ħaġa tal-passat. Lingwaġġ simili ħafna għal dak illi kien qal f'Mejju illi għadda meta b'diskorsu kien ta' x'jifhem illi l-ar kien għadda. L-istatistika turi b'mod ċar ħafna illi il-COVID hija warajna. Se nirritornaw għal normalità sħiħa. Il-ħadd filgħodu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista Roberta Bela ddeskriva l-aħħar xhur tal-pandemija bħala suċċess għal Malta. Ta' meta f'temp ta' ġimagħtejn biss pajjiżna rreġistra aktar minn 1700 każ ġdid minkejja l-avviż legali li l-ilbis tal-maskri kullimkien sar obbligatorju u l-bars inżammu magħluqin. U minkejja li fl-aħħar 7 ijiem kellna rekord ta' vittmi, Bela insista illi jinsab gburi. Fimna li jekk tmur għal miżuri aggressivi, iva, jista' jkollok sitwazzjoni fejn tnaqqas ir-rata ta' infezzjonijiet. Jożomma stabbli. Aħna rnexxinna nagħmlu dan kollu bla ma qtilna lin-nies ġewwa darhom. Gburi iva, gburi b'dak li għamilna f'dal aħħar xhur. Il-mexxej Laburista kompla li pajjiżi oħrajn jinsabu sa xfarajnejhom jippruvaw ilaħqu mal-eluf ta' każi ġodda ta' COVID-19 illi ta' kuljum qed ifeġġulhom fl-istess waqt li insista li f'6 xhur irid jiftaħ il-bibien beraħ għat-turiżmu. L-attività politika kienet indirizzata wkoll mill-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri illi qal illi jiddispjaċih ħas-sidien tal-barijiet iżda offrilhom biss din is-soluzzjoni. Jien f'dan rigward inwedkom ħaġa waħda, kelma waħda, soda u qawwija, kuraġġ. U d-deputat Laburista Manuel Mallija ntilef f'dadija ta' attakk partiġan fejn iddedika l-maġġor parti ta' diskors tiegħu f'attakk wieħed wara l-ieħor sansitra fil-konfront ta' NGOs u numru ta' persuni oħrajn għax jikkritikaw lill-Gvern Laburista. Daw ħasbu illi bla sekk il-poplu Malti se jgħid ir-reputazzjoni ta' pajjiżi hija ħażina. Mela hawnhekk ma nistax inkompli nappoġġja l-amministrazzjoni Laburista u ħadd qatt laqqas minn daw il-pampaluni kollegi tiegħi li ħafna minnhom ukoll huma hekk imħallfin illi donhom issa qed jaraw id-dawl imma għal ħafna snin qatt ma fetħu ħalqhom. Sa dan it-tant, b'reazzjoni għan normalità ġdida mwieda mill-Prim Ministru, il-Partit Nazzjonalista qal li Bela mhux kredibbli meta jitkellem dwar il-pandemija u ġie preċiżat illi diġà qed jitkellem minflok Owen Bonnici li suppost huwa responsabbli mill-istrateġija biex pajjiżna joħroġ mill-pandemija wara illi dan falla fl-oqsma importanti tal-ġustizzja u tal-edukazzjoni fejn tneħħa wara biss 10 xhur. Il-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li l-mexxej Laburista jrid li f'Mejju nkunu business as usual, l-unions, il-ħaddiema u n-negozji mill-quta jeħtieġu li l-Gvern jismagħhom u jsib soluzzjonijiet għas-sitwazzjoni preżenti mill-aktar fis għaliex pajjiżna jeħtieġlu u jixraqlu tmexxija kompetenti u direzzjoni ċara.